Sa issa, l-Awtorità tal-Konsumatur ma rċivit l-ebda ilment dwar avvenimenti li kienu ppjanati għal żminijiet ta' festi wara il-bidliet fil-miżuri li tħabbru mill-awtoritajiet il-ġimgħa l-oħra fosthom biex l-attivitajiet jsiru biss bin-nies bil-qiegħda. Dan spjegatu magħna id-Direttur tal-Informazzjoni tal-Awtorità għall-Affarijiet tal-Konsumatur li spjegat kif meta fil-passat l-uffiċċju rċieva ilmenti li jkunu saru minħabba restrizzjonijiet ġodda dejjem ingħata l-parir biex il-konsumatur jitkellem l-ewwel mal-organizzatur. Dejjem fakkarna l-konsumaturi li għandhom id-dritt li huma jekk l-attività tħassret għandhom dritt għal flushom lura, però wkoll dejjem tajnihom parir ukoll li jitkellmu mal-organizzaturi biex jaraw forsi jekk hemmx il-possibilità li dik l-attività tiġi posposta. Naturalment, fażijiet fejn il-konsumatur u l-bejjieħ ma jaslux għal ftehim ikun jista' jsir ilment uffiċjali mal-awtorità. Is-Sinjura Vella spjegat li f'dawn iż-żminijiet ta' festi jiżdiedu it-talbiet għall-informazzjoni mill-konsumatur dwar id-drittijiet tagħhom. Ħafna mill-mistoqsijiet ikunu dwar każijiet fejn il-konsumatur ikun irid jirritorna oġġetti f'ħanut. Hawnhekk aħna nfakru lill-konsumaturi li sakemm ma jkunx sar ftehim qabel ix-xiri fejn ikun ġi maqbul bejn il-konsumatur u l-bejjieħ li dak l-oġġett jista' jiġi rritornat, sakemm l-oġġett ma jkollux difett partikolari il-liġi tal-konsumatur ma tagħtix dak id-dritt lill-konsumatur. Fid-dawl li l-pandemija żiedet il-beħ online, l-MCCAA tfakkar li meta wieħed jixtri online ikollu dritt għal kanċellazzjoni li jibqa' validu għal 14-il jum. Dan id-dritt japplika biss meta x-xiri jsir mingħand bejja professjonali u mhux mingħand individwi. Importanti li jieħu numru ta' prekawzjonijiet. Issa, pereżempju, wieħed importanti li jkun jaf mingħand min qiegħed jixtri l-prodotti online. Ġifieri fis-sit elettroniku għandu dejjem ifittex l-isem tal-bejjieħ, l-indirizz ġeografiku, l-indirizz elettroniku tal-bejjieħ u anke numru tal-telefon.